Il-proposti tal-Partit Nazzjonalista għat-traħħis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma jaraw li ssir ġustizzja man-negozji ż-żgħar mingħajr ma jgħabbu lin-negozji l-kbar ġodda. Kien dan il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Viċi Kap David Aġus, mill-kellim tal-Oppożizzjoni l-Enerġija Rajin Kallus u l-kandidata tal-elezzjoni ġenerali Rebecca Cilja. David Aġus qal li s'issa għaddew ġimagħtejn minn mindu l-Partit Nazzjonalista ħabba li se jirranġa l-mekkaniżmu tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Iżda quddiem dan kollu l-Prim Ministru Robert Qabela baqa' siket u fl-ebda ħin ma ammetta l-iżbalji li qed isiru, żbalji li minħabba fihom il-poplu Malti diġà nseraq 50 miljun euro fi 8 snin. Huwa qal li kull ma jmur qed joħroġ dejjem aktar fid-der kif il-kuntratt tal-Power Station tal-Electrogas huwa kuntratt li qed iwassal sabiex pajjiżna jixtri enerġija bil-għoli. Bil-politika tal-Labor iż-żgħar ibati għaskapitu ta' ħaddieħor. Bil-politika tagħna tal-Partit Nazzjonalista kulħadd jieħu dak li hu tiegħu mingħajr ma jkun żvantaġġjat. Min-naħa tiegħu Rajin Kallus fakkar kif Gvern Laburista nesel l-intrapriżi li jkun smar madwar 85 unit kuljum sa 60,000 unit fis-sena. Fis-stess waqt il-proposta tal-Partit Nazzjonalista tindirizza kontijiet residenzjali kif ukoll kummerċjali b'konsum żgħir mingħajr ma jkunu affettwati l-kontijiet ta' kumpaniji kbar. Il-Partit Nazzjonalista soluzzjoni tiegħu assolutament mhijiex ta' detriment għal kumpaniji kbar għax dawk maħnis se naffettwawhom, però maħnis se ninsew il-kumpaniji żgħar kif għamel u kif qed jipproponi li jagħmel Gvern Laburista, maħnis se ninsew il-familji u lanqas il-kontijiet domestiċi. Huwa fakkar kif Malta tħallas il-5 l-ogħla prezz tal-kontijiet kummerċjali minn fost is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea. Meta wieħed ma jinkludix it-taxxa, pajjiżna jispiċċa jħallas it-tieni l-ogħla kontijiet kummerċjali fl-Ewropa. Min-naħa tagħha l-kandidata tal-elezzjoni ġenerali Rebecca Cilja qalet li l-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jrott lura il-flus lin-nies filwaqt li jinvesti aktar f'dan is-settur tal-enerġija. Il-Partit Nazzjonalista bil-proposti tiegħu qed iwiegħed arja nadifa. Ma ninsewx l-enerġija u l-ambjent jimxu jitfit. B'hekk b'enerġija nadifa aħna nistgħu igawdu tfal tagħna u anke l-ġenerazzjonijiet li jmiss. Marja Franca Lanza, Annet News.